Fl-aħħar jiem ġew mħabbra tariffi imposti mill-President Amerikan Donald Trump fuq l-Ewropa dazji ta' 20% li żgur se jolqtu anke lil Malta fil-waqt li diversi mexxejja fl-Unjoni Ewropea kellhom kliem ibes quddiem id-deċiżjoni meħuda mill-President Amerikan, il-Gvern Malti ħass li bħal donnu kellu jibqa' gallarija mingħajr ma jiżbilanċja ruħu mingħajr ebda kundanna quddiem dan kollu. It-tnejn wara nofsinhar Net News tkellem mal-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana fejn nistaqsejnieh jispjega kif dan kollu se jaffettwa lil pajjiżna. Bil-Ministru jgħid illi bħalissa għadna f'fażi sensittiva. Wieħed irid jara din l-istorja kif se tkompli tiżvolġi anke l-fatt li r-retaljazzjoni tidher li għaddejja kemm minn naħa u kemm minn oħra. Mistoqsi dwar li ma prodotti jistgħu jiġu affettwati, il-Ministru spjegalna li saħansitra jaf naraw prezzijiet ta' ċertu oġġetti bħal mobiles illi jiżdiedu b'50%. Fi kliem sempliċi għan-nies barra daw il-prodotti li qed jintlaqtu li huma. Il-prodotti huma varji, saħansitra kont qed naqra darodu li anke sempliċement mobile phone il-prezzijiet tiegħu jistgħu jolgħu b'50%. Meta staqsejna x'ser kun qiegħed jagħmel il-Gvern biex jilqal din il-gwerra tat tariffi, il-Ministru Caruana sostna li Malta tagħmel parti mis-suq waħdieni u għaldaqstant il-Gvern se jkun qiegħed jimxi mal-kontro risposta tal-Unjoni Ewropea. Hemm xi pjan forsi kif se jilqa' l-Gvern għalihom daw iż-żidiet jew bħalma wieħed jaf l-Unjoni Ewropea s-suq waħdieni tagħha huwa suq wieħed bejn is-27 pajjiż membru u għaldaqstant ir-ritaljazzjoni min-naħa tal-kontinent Ewropew tkun waħda unita bejn is-27 pajjiż membru. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech minnaħa tiegħu iddeskriva dawn it-tariffi imposti mill-Amerikani bħala pass lura għal kulħadd filwaqt li insista li qed jistenna li l-Gvern Malti jadotta pożizzjoni b'saħħitha sabiex jiddefendi kemm lill-industrija kif ukoll il-konsumatur.